Fl-Isptar Mater Dei fetħet l-ewwel sala li se tkun dedikata biex toffri kura speċjalizzata lil pazjenti li jkunu sofru xi tip ta' apoplessija. Il-Ministru għas-Saħħa Ġo Etienne Bela spjega kif l-isptar jitlu bejn 2 u 3 persuni kuljum li jkunu sofru minn xi tip ta' apoplessija u sqar kif din is-sala li tifla 25 pazjent se tkun qed tipprovdi trattamenti avvanzati, aċċess għal riabilitazzjoni bikrija u professjonisti speċjalizzati. Il-Ministru Abela tenna fuq l-importanza tal-prevenzjoni ta' apoplessija li tista' tolqot kull faxxa ta' età u għaldaqstant l-importanza li jiġu kontrollati kondizzjonijiet bħal pressjoni għolja, zokkor, kolesterol u l-obeżità minn kmieni biex kemm jista' jkun jipprevjenu riski ta' apoplessija. Mhux kulħadd jifhem kemm hi importanti li wieħed jiffoka fuq kondizzjoni, jispeċjalizza fiha biex imbagħad jeċċella. Aħna persważi li din is-sala li ħatkun iffukata biss fuq il-apoplessija ħatħalli riżultati eċċellenti dejjem aħjar għall-pazjenti tagħna. Din il-faċilità l-ġdida timxi id fit mal-istandards għall-Organizzazzjoni Ewropea tal-Apoplessija l-ISO u l-pjantazzjoni għall-apoplessija l-Ewropa. Il-Ministru temm jgħid li jekk wieħed jinduna b'xi sinjal ta' apoplessija fuqu jew ta' madwaru għandu jirrikorri mill-ewwel għall-kura hekk kif kull minuta tista' tagħmel differenza.